Il-ħidma favur Ewropa b'miżuri komuni biex tindirizza l-kwistjonijiet li jħasbu liċ-ċittadini kienet fostat ta' temi diskussi ta' spiss fl-aħħar jiem, meta sena qabel Malta tieħu l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea f'pajjiżna saru għad ta' diskussjonijiet dwar dan. F'pajjiżna mhux biss kien hawn uffiċjali tal-Slovakkja u l-Olanda, iżda kien hawn ukoll is-Segretarju tal-Istat Taljan għall-Affarijiet Ewropej Sandro Gozi ftit tal-jiem ilu f'pajjiżna. Id-Deputat Prim Ministru nnota li ddiskutew kif iż-żewġ pajjiżi jistgħu jaħdmu flimkien fil-kamp Ewropew, partikolarment fil-kwistjonijiet li jinteressaw liż-żewġ pajjiżi, fosthom l-immigrazzjoni, is-sigurtà u l-flessibilità fl-istruttura Ewropea. Fil-fatt innota li l-Unjoni Ewropea trid tindirizza tħassib ta' ċittadini tagħha u f'każijiet bħall-immigrazzjoni turi li azzjoni komuni Ewropea għandha tkun is-soluzzjoni u mhux azzjoni tal-pajjiżi individwali. Qed ngħidu li rridu nersqu lejn iċ-ċittadin u biex nersqu lejn iċ-ċittadin allura aħna rridu naraw li id-deficit li hemm, id-deficit fil-kredibilità hija għax ħafna drabi għalkemm l-Unjoni Ewropea tagħmel strateġija tagħmel pjantazzjoni, però l-implementazzjoni dejjem ikollna deficit fiha. Apparti minn hekk tkellmu dwar kif l-Italja tista' tgħin lil pajjiżna fil-Presidenza fl-2017. Grek qal li bħalissa l-Ewropa għaddejja minn mument delikat fejn għaddej element ta' protezzjoniżmu u nazzjonaliżmu li affettwa prinċipji bħal Schengen u li jeħtieġ li jinsablu bilanċ. Huwa li għalina huwa fundamentali xi jridu ċ-ċittadini eventwalment Ewropew kif l-Ewropa tista' tagħmel lilha nfisha aħjar li tevolvi aħjar b'tali mod anki xi ftit flessibilità. Wieħed irid joqgħod attent għax kemm ħajkun hemm flessibilità però għas il-prinċipju għandu jiġi dibattutu. Tenna li l-kontabilità finanzjarja hija importanti, imma dwar taxxa, partikolarment taxxa diretta, Grek saħaq li ma hemmx one size fits all u għandha tkun difiża l-flessibilità li hija fundamentali għall kompetittività ta' pajjiżna.